L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti turi d-dawl tal-verità tiegħek il-dawk li jitbedu mit-triq tajba u bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel kull min jisqarli u nisrani bijet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallhom jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim l-ktieb tal-profeta Iżajija. F'dak iż-żmien, Ħeżekija mara tal-mowt u ġie għandu l-profeta Iżajija bin Amos u qallu, dan jgħid il-mulej, aħseb għal darek għax se tmut u ma tgħix. U Ħeżekija dawwar wiċċu lejn il-ħajt u beda jitlob lil mulej u jgħid, ftakar mulej, nitolbok kif jien imxejt quddiemek b'fedeltà u qalb sħiħa u għamilt it-tajjeb f'għajnejk. U bekka Ħeżekija biki kbir. Imbagħad il-kelma tal-mulej ġiet fuq Iżajija u qallu, mur u għajt lil Ħeżekija, dan jgħid il-mulej, Alla ta' David missierek, jien smajt it-talba tiegħek
rajt id-dmuħ tiegħek. Arani, issa se ntawwal omrok bi 15-il sena oħra u neħilsek min id is-Sultan tal-Assirja lilek u l-din il-belt u nħares il-din il-belt. U Iżajija qal, ħajjieħdu ċappatin u jorku l-ġerħa biha u jfiq. U Ħeżekija qal l-Iżajija, liema hu s-sinjal li se nitla' f'dar il-mulej. Iżajija wieġeb, u dan ikun is-sinjal mill-mulej. Li l-mulej jagħmel dan. Arani, jiena rreġġa' lura d-del 10 tarġiet li x-xemx diġà niżlet mat-taraġġ tagħha. U x-xemx reġgħet lura 10 tarġiet mit-taraġġ li kienet telet. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Mulej, int salvajt li l-ħajti mill-ħofra tal-qerda. Flimkien? Mulej, int salvajt li l-ħajti mill-ħofra tal-qerda. Jinet, f'nofs ħajti ikolli nitlaq għal-bqija ta' snini. Iżommuni fi bwieb art l-imwiet. Flimkien? Mulej, int salvajt li l-ħajti mill-ħofra tal-qerda. Jinet, minix se nara l-mulej fart il-ħajjin, ma nara bajnejja lil ħadd iżjed minn fost dawk li jagħmlu fid-dinja. Flimkien? Mulej, int salvajt li l-ħajti mill-ħofra tal-qerda. Tneħħiet li l-amara tiegħi u ġiet imwarba minni bħala rix ta' raj. Int kebbibt il-ħajti bħal nissiġġ, min-nowl int qtajtni. Flimkien? Mulej, int salvajt li l-ħajti mill-ħofra tal-qerda. Mulej, qalbi tgħix għalik, aħili l-ruħi, fejjaqni u għatini saħti. Flimkien? Mulej, int salvajt li l-ħajti mill-ħofra tal-qerda. X'tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Darba waħda s-sibt Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruha. Issa lid-dixxipli tiegħu ħadhom il-ġuħ u bdew jaqtaw żbul u jikluh. Imma rawhom il-Fariżej u qalulu, ara id-dixxipli tiegħek jagħmlu dak li ma jiswix nhar ta' sibt. U qalilhom, ma qrajtux għamel David meta kien bil-ġuħ u dawk li kienu miegħu, ma qrajtux kif daħal fid-dar ta' Alla u kien il-ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej li lahu u lanqas dawk li kienu miegħu ma kienu jistgħu jiklu minnu imma l-qassisin biss. Jew ma qrajtux fil-liġi li nhar ta' sibt il-qassisin fit-tempju jikstu s-sibt bla ma jonqsu. Ngħidilkom li hawnhekk hawn min huwa aqwa mit-tempju. Li kieku kontu tafu x'ifissru l-kelmiet ħnien rrid u mhux sagrifiċċju, ma kontux tikkundannaw il-minu bla ħtija. Għax bin il-bniedem huwa sit is-sibt. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Ara id-dixxipli tiegħek jagħmlu dak li ma jiswix nhar ta' sibt. Dan kien l-ilment li jagħmlu l-Fariżej, hawnhekk frajna dan ir-rakkont tal-lum, il għaliex id-dixxipli ta' Ġesu kien is-sibt u kienu għaddejjin minn għalqa miżruha, ħadhom il-ġuħ u bdew jagħtaw żbul u jikluh.
Din li qalu l-Farizej ma kienx l-ewwel darba, għas l-aħħar darba, għax diversi drabi kienu jilmentaw ma' Ġesu li hu ma josservax is-sibt. U x'kienet din tas-sibt? Għaliex għalihom is-sibt kien il-jum speċjali tal-mulej. U li ġara kien illi tul is-snin apparti il-kmandamenti ta' Alla li dawk dejjem baqgħu l-istess. Imma mbagħad żdiedu ħafna regolamenti li l-iskop tagħhom fil-bidu jkun tajjeb, ġifieri li jgħinu lin-nies josservaw aħjar il-kmandamenti ta' Alla. Imma mbagħad li ġara ma' żmien kien li żdiedu tant dawn ir-regoli li spiċċaw illi lin-nies flok għajnuna biex jgħixu s-sibt saru pis. Mod illi trid toqgħod attent bil-kemm kultant tista' tiċċaqlaq law tiċċaqlaq lem, tagħmel hekk ma tagħmilx hekk. U kien għalhekk illi dawn in-nies il-Fariżej dejjem baqgħu jinsistu fuq l-osservanza stretta tal-sibt, tar-regoli marbuta mas-sibt. Hawnhekk Ġesu jgħidilhom tliet affarijiet fil-fatt, jgħidilhom ifakkarhom x'kien għamel David meta kien bil-ġuħ u għalhekk jurihom illi l-bżonn naturali li jieklu kien aqwa mir-regoli ċerimonjali li kellhom dak iż-żmien, fi żmien David. Ifakkarhom ukoll x'jagħmlu l-qassisin fit-tempju illi imorru it-tempju u għalhekk dak li jidher li mhux qed josservaw is-sibt fil-fatt qed josservaw għaliex l-iskop tagħhom hu biex jagħtu qima lil Alla. Imma mbagħad jgħidilhom ukoll hawnhekk hawn min hu aqwa mit-tempju. U meta jgħidilhom hekk Ġesu qed jurihom illi hemm xi ħaġa speċjali wkoll li huma qed jitilfu. Fil-fatt, l-iktar punt importanti mbagħad jagħmlu Ġesu meta jgħidilhom ħniena rrid u mhux sagrifiċċju għax bin il-bniedem huwa sit is-sibt. Qed jgħid Ġesu li aħna rridu noqogħdu attenti fil-ħajja tagħna li ma nitilfux dak li hu l-aktar importanti u nispiċċaw b'diversi regoli li jkunu għaddew iż-żmien u saru għalhekk regoli ta' tradizzjoni imma li jtelfuna minn dak li hu essenzjali. X'inhu essenzjali? Kmandamenti ta' Alla huma marbutin mal-imħabba lejn Alla u lejn l-oħrajn. Għalhekk Ġesu jgħid ħniena rrid, il-ħniena hija l-lingwa tal-qalb ta' Alla. U jekk aħna nitilfu dan, nkunu tlifna l-aqwa. Jekk aħna fil-mod kif nittrattaw il-xulxin. Ma nittrattawx il-xulxin b'imħabba, biħniena, modrija, kompassjoni, nkunu tlifna dak li hu l-aqwa. Sa din tista' tiġrilna, hemm dejjem ir-riskju. Narawha din pereżempju anke kultant f'ċerti ċelebrazzjonijiet tal-festi tagħna pereżempju, jekk inti tkun iktar moħħok fuq kemm boċot se jixelu u kemm nipes se jindaqqu. Milli il-qima tas-sew lil qaddis jew l-Madonna u xturi dil-qima ġifieri anki l-imħabba lejn l-oħrajn, anki forsi jekk jaħsbuha differenti minnek fil-komunità, hemmhekk propju qed tagħmel dak li qed jgħid Ġesu hawnhekk. Illi moħħok fl-affarijiet ta' żmien li ġew bit-tradizzjoni imma qed titlef l-iktar ħaġa essenzjali. U għalhekk l-appell li għamlilna Ġesu huwa ejjew immorru għal dak li hu l-iktar essenzjali. U ngħixu tassew il-kmandamenti ta' Alla dak li jitlob minna bħala espressjoni ta' mħabba lejh u ta' mħabba lejn l-oħrajn. Jitlob minna
kultant sagrifiċċju Ġesu, imma mhux biex inħarsu lejh bħala peace li rridu nġorru fuq qalbna, imma bħala espressjoni tas-sew ta' mħabba lejh u lejn l-oħrajn. Jew nitolbu il-mulej illum ispirati minn din il-kelma tiegħu li aħna qatt ma nitilfu dak li huwa essenzjali fli jitlob minna l-mulej. U speċjalment li ngħixu tas-sew il-kmandamenti tiegħu bħala espressjoni ta' mħabba kbira lejh u ta' mħabba kbira wkoll lejn l-oħrajn. Issa nresqu t-talbet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li f'ħajjitna infittxu dak li hu tassew essenzjali li titlob minna inti u kollox nagħmlu bħal espressjoni ta' mħabba lejk u lejn l-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatti mulejna n-natijek il-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet, kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied. Nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex dejjem nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu ħalli aħna bi kliemna dejjem infaħru u nsebħu l-isem imqaddes ta' Alla u ta' Ummu Marija nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu wkoll biex ikonna għoża kbira għall-Ewkaristija, il-preżenza reali ta' Ġesu. Un pattu għad każbir tal-Ewkaristija illi tant kultant niltaqgħu miegħu fil-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej għat il-mistrieħ ta' dejjem, dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem u l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlullek illum, żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristus Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Ħares mulej li l-offerti li Knisja qiegħda tagħmillek jew titolbok u għamel il-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajn il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu
u b'tama sħiħa nistennewk jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Ożanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, Ożanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint Mulej, inti l-għajn ta' kull Lusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mowt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennowk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Henna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza, mal-Alla Marija, ma' San Ġosep, mal-Apostol qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Affrinna d-dubietna bħalma nafru il-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf tal danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, irċevejna mulej id-doni tiegħek, nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina il-qawwa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen.
Nofru dan il-Rożarju l-lum għal dawk kollha li għaddejjin minn problemi ta' saħħa mentali biex isibu l-appoġġ u l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrena d-dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semaj ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrena dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flaġellawh. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semaj ta' fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denji. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mudej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mudej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mudej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mudej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mudej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħalissa minnata l-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, affrilla d-nubietna, palma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħalissa minnata tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tat-tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, affrilla d-nubietna, palma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misseru tal-batija meta sien Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missina inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi satnatek, ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, affrilna dnubietna palma nafru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex f'tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Slima lik sultana, tal-ħnina ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfu f'dan l-wit ta' dmuħ. Ejja mel-avukata tana, dawwar lina dak lejnin tijek tal-ħnina u rina wara dan t-turufnament lil-ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa Messina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri satnatek, ikun li tritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobża ta' kuljiem għatina llum, għafrilna d-nubietna, palma nafru li nuħati għalina, u għaddaħħalnix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fosseni sampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Mqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazzu glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġu tħolalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fossettajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla f'dalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Għaddex Ġuseppi kum missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tar-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus saħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.